Inawgurat il-proġett tal-Interconnector li se jgħaqad lil Malta u l-Italja fl-enerġija. Il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat u l-Prim Ministru Taljan Matteo Renzi qablu li dan mhux se jkun l-uniku proġett li se jwassal għal kollaborazzjoni bejn Malta u l-Italja. Infatti il-Prim Ministru Matteo Renzi qal li l-aktar aspett notevoli tal-Interconnector bejn Malta u Sqallija huwa dak kulturali. Minflok jinbnew ħitan Malta u l-Italja qed jibnu pont fis-sfond ta' konflitti u diviżjonijiet. Dan għandu jgħin biex jiġi promoss il-kunċett ta' Mare Nostrum għal Renzi li jfisser li l-Baħar Mediterran huwa ta' kulħadd. Il-Prim Ministru Joseph Muscat elabora dan il-kunċett u qal li l-Mediterran huwa soluzzjoni ovvja għall-Ewropa u għall-konnessjoni mal-kumplament tad-dinja. Joseph Muscat qal li bl-għaqal ta' Malta irnexxiela teleb sfidi ġeografiċi u tibbenefika minn dinja globalizzata, b'kumpaniji kbar jażlu l-gżier tagħna biex joperaw. Malta xorta se tiqpa tipproduċi l-enerġija tagħha stess, stqar Joseph Muscat, u ħabbar li l-pass li jmiss huwa konnessjoni fejn jidħol il-gass. Il-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi konferma li din l-eventwalità qed tiġi studjata bir-reqqa. Tenna twemmin li l-Unjoni Ewropea għandha tkompli tiddiversifika l-provvista tal-enerġija tagħha. Waqt l-inawgurazzjoni kienu rringrazzjati daw kollha li taw kontribut lejn l-Interconnector li fi Sqallija se jaqbad mas-sistema tad-distribuzzjoni Taljana b'substation tal-kumpanija tad-distribuzzjoni Terna. Is-submarine cable minn il-baħar jitla l-art f'Qalet Marku f'Baħar iċ-Ċaq u jitrasmetti l-elettriku fis-sistema tad-distribuzzjoni Maltija permezz ta' terminal station li nbena l-Matab kien minnaw illi saret it-tnedija.